Vitals Global Healthcare tiċħat allegazzjonijiet li deru fil-mezzi tax-xandir fil-ġimgħat li għaddew kontra id-direttur tagħha Ram Tumuluri. Allegazzjonijiet li qalu li Tumuluri huwa mfittex jew investigat għal frodi jew każi pendenti dwar negozji tal-passat. Vitals Global Healthcare li biftejn mal-gvern se tagħti dera ġdida lill-Isptar Tawdex, l-Isptar Kenin Grek u l-Isptar San Luqa f'istqarrija sostniet li b'mod regolari tagħmel investigazzjonijiet ta' due diligence tad-diretturi u t-tim eżekuttiv tagħhom. U sal-lum id-due diligence kollha dwar Tumuluri kienet nadifa u ma wriet l-ebda mill-allegazzjonijiet imsemmija. Għaldaqstant Vitals Global Healthcare tenniet li qabel allegazzjonijiet jintefgħu fil-pubbliku dawn għandhom ikunu verifikati u mhux issir repetizzjoni ta' akkużi minn sorsi dubjużi li waslu għal ħsara fir-reputazzjoni ta' persuni u organizzazzjonijiet. Tumuluri tenniet il-kumpanija se jkompli jaqdi rwol importanti bħala direttur biex Vitals tibqa' ffukata fuq it-titjib tas-servizz tas-saħħa għal benefiċċju tan-nies ta' Malta u Għawdex. Għaldaqstant tqis dan il-kapitlu dwar dawn l-allegazzjonijiet magħluq.